Kif ġie żvelat mill-ġurnal Malta Today, George Farrugia ta' rigali oħra lil persuna f'kariga għolja fil-proċess tax-xiri ta' fuel mill-Ene Malta. Il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li l-kundizzjoni li fuq ngħata l-maħfra presidenzjali George Farrugia kien li jgħid dak kollu li jaf. Il-Pulizija issa għandha tikkunsidra jekk George Farrugia qalx il-verità u fid-dawl ta' din l-investigazzjoni il-Gvern għandu jikkunsidra jekk il-maħfra tiegħu għadix valida. Wara li nkunu nafu dak kollu dan huwa proċess ta' investigazzjoni bħala Gvern ma nitlux fih, ma rridu ikonna dik it-tip ta' direzzjoni min-naħa tal-Pulizija u mbagħad iridu nieħdu d-deċiżjoni dwar jekk il-maħfra tas-Sur Farrugia għadix tot jew inkella għandix tiġi rtirata. Il-Prim Ministru Joseph Muscat tkellem dwar ix-xhieda tal-eks Prim Ministru Laurence Gonzi fil-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi. In-nota li minkejja li Laurence Gonzi qal li huwa ma kienx jaf lil George Farrugia, illum il-Gazzetta Malta Today żvelat emails ta' konfidenza li saħansittra jsejħu lin-nies bl-ewwel isem u li jitkellmu wkoll dwar laqat. Il-Prim Ministru Joseph Muscat sostna li dan il-Gvern sa mill-ewwel ġurnata ħadem biex jassigura li jkun hemm trasparenza fil-Kumitat biex jinxtara ż-żejt. Għalhekk il-Gvern appunta lill-eks Ministru Nazzjonalista Michael Falzon bħala osservatur. Il-Prim Ministru Joseph Muscat kellem ukoll dwar id-dibattitu li għandu jsir fil-Parlament dwar l-Ene Malta, dibattitu li qed jiġi pospost mill-Oppożizzjoni Nazzjonalista. U qal li f'dan id-dibattitu se joħroġ il-paragun tal-Ene Malta illum il-ġurnata ma' dak taħt Gvern Nazzjonalista. U jien nieħu pjaċir li hemm dan it-tip ta' trasparenza. U l-poplu ħajkun qed jagħmel u dan huwa il-background li ħan iddibattu fih meta ħaniġu għad-dibattitu tal-Ene Malta. Illum kif qegħdin u dawn l-affarijiet li jidher li ħajibqgħu ħerġin tal-mod ta' kif kienu jaġixxu taħt il-Gvern ta' qabel. Minkejja dawn il-każi, il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil qed jipprova jiddisassoċja ruħu minn gvernijiet nazzjonalisti. Illi jipprova jagħmel x'jagħmel il-kap tal-Oppożizzjoni, il-kap tal-Oppożizzjoni kien id-delegat speċjali, kien il-viċi kap, kien il-bniedem imdaħħal fil-qalba net tal-Gvern ta' qabel u għalhekk irid jerfa' ir-responsabilità. U minkejja dawn l-iskandli, Gvern Laburista salva il-Korporazzjoni Ene Malta. Wara li salvajnija l-Ene Malta, wara li minn mażra mon il-pajjiż ġibna investiment li permezz tagħha salvajna l-postijiet tax-xogħol fl-Ene Malta u salvajna l-ekonomija.